Fil-Knisja tal-Gudja ngħatat l-aħħar tislima lill-ispiżjara Denise Ellul, mara maħbuba minn bosta u li dejjem iddefendiet l-interessi ta' dawk fil-bżonn. Il-fatt stess li l-Knisja kienet mimlija nies jixed ir-rispett li kienet gawti Denise. Preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia flimkien mal-Viċi Kap David Agius, numru ta' deputati u l-President Eżekuttiv Mark Anthony Sammut. Waqt l-omelija Donovan Caruana saħaq li tul ħajjita Denise dejjem uriet l-imħabba lil dawk kollha ta' madwarha u tat servizz mill-qalb lill-komunità tal-Gudja. Donovan fakkar lil Denise bħala mara ta' qalb tajba u eżemplari. Ikella kuraġġ kbir li beqgħet tgħaddih lil dawk kollha li kienu qrib tagħha minkejja dbatija li kienet għaddejja minnha lejn l-aħħar ta' ħajjita. Denise Ellul kienet spiżjara li dejjem stinkat għall-aħjar interess tal-pazjenti, il-morda u l-anzjani. Fil-fatt kienet hi li ftit ta' snin ilu kixfet diskriminazzjoni li kienet għaddejja fis-sistema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek.